numru ta' tfall li matum l-autizmu għat ma jistawx jettendu l-skola bħal tfall oħrajn minħabba l-sistema edukattiva għat għanda Boston u Qasijiet. L-editorial tal-gazzetta l-lum fil-ħarġi tal-ħatt sostna dan wara barax ta' kritika dwar il-situazzjoni prezenti fil-sistema edukattiva f'pajizna. Sistema li tfalli li specialment li tfall bla autizmu Melvin Attart li u kellim għal demolto center, sosna mal gazzetta l-lum li għatem bżon, ħafna taħriċ kemm l lallima kifu koll l l Dan wara kazijiet ta' studenti bautizmu li qed jaddu minn diversi inġustizji kol jum. Inġustizji minn ħabban nuqas ta' arfin minn dawk responsabli. Attart spiega kif il-sistema edukattiva prezenti mux waħda li għaddattat għal tfal bautizmu u l-gvern jieħtieċ li investi ħafna aktar. Din situazzjoni titfadaw koll fuq il-fat li bosta studenti bibżonni jidvarji edin jispicċaw jitilfu mill-iskola minn ħabban nuqqasijiet kbar fil-sistema edukattiva b'nuqqas kbir fl-ammont ta' LSCs fl-iskejjel. Dawn il-fatturi ma jajnux tfal-vautizmu, specialment kondizjoniet ta' ADHD severa, bekk il-ġenituri jkollhom ma jibatux li tfal taħħom l-skola u kaġun ta' dan jispiċaw jitilfu ġunna ta' xoll bħala NGO di Molta Autism Center prezentat strategija l-gvern bilan li dawn l-inġustizji jifqu darba l-dejje u fejnem bżon tibdil minnu fiħ, bappel sabiex dawn il-proposti jitħlu fis għal sissa ftit li xejn imbidlu l-affarijiet it.